Mela, ftit tard, Iva, imma nun ħbib tiegħi kont wis maħruq u wis inkazzat biex noħroġ live minn ġewwa San Siro. Il-bieraħ kelli naħseb li ntellaħħa imma ġejt wis qajjin wara l-vjaġġ. Fil-fatt ukoll naħseb li kienet ġusta li nħalli l-ispazju lill-ħbib tagħna ta' Velocity Sports Racing u għal V1 Malta Series. Illum 48 sija wara nistgħu biftit iżjed kalma nitkellmu fuq dak li rajt ġewwa San Siro wirja. Qabel xejn Interxej Sassuolo 2 biex ukoll nindirizzaw is-suġġett. Wirja vergonjuża, wirja tal-mistħija biex ngħidha bl-Ingliż Sassuolo outclassed us completely. Anzi nista' ngħidha bil-Malti Sassuolo damdmuna, ħasruna u fawna. They made us really look second best nhar il-ħadd. U jien li kont hemmhekk f'San Siro nista' ngħidha wkoll biżżejjed ċertezza. Naħseb kienet l-ar mhux naħseb l-ar Inter ta' dan l-istaġun. U ir-reazzjoni tiegħi kif ħriġt mill-ground fil-fatt kienet dan il-lik maħnissa nirbħuh. Għaliex inti meta it-tim tal-aħħar jaqbad platt tal-fidda u jgħidlek hawn nibni fidejk issa trid tapprofitta u mhux tilab dik il-porkerija li labna il-ħadd. Issa l-erni tagħna żammewlek drol il-dawk. Nipprofitta biex nerġa' nitla l-ewwel. Imma kien hemm ħin minnhom bdejt ngħid minn Darmian nirridu x'Darmian kont qed nara l-aħjar plejer fil-ground imma quddiem ma nafx l-aħjar plejer minn ta' quddiem kien Dzeko l-bieraħ Martinez ċempiltil ta' kien avvisto biex nara naqra x'sar minnu għax letteralment inesistenti. Sanchez naħseb li kont fuq nat il-Paġelle kont sentih vot 5 qebilħa qed insemmu l-Paġelle għandna diskrezzjoni għal meta terġgħu jibdew l-Anto Paġelle tal-Formula 1. Imma fuq dik se nitkellmu żjed tard ix-xahar li ġej. Jiġifieri u għandi wkoll domanda li nixtieq nistaqsi. Forsi hawn xi supporter tal-Inter qed jara dal-vidjo u jixtieq iwieġeb ukoll. Ma nagħmlux mod illi lil Handanovic tagħtu ġewwa u x'kemm ilu li ħabbarna li ġejonana għax kemm ilu li ġejonana l-wirjiet tiegħu qabdu n-niżla. Mhux irid iwaħħal f'xi wieħed miż-żewġ goals li kellna imma il-wirjiet fimni ma kienitx wirja tas-soltu ħanejdu hekk. Ħdejja kien hemm wieħed li l-ħin kollu beda jgħajjat Inzaghi inkapaċe, Inzaghi defiċente. Ma nagħtix it-tort l-Inzaghi per se jiena, imma illum rajt artiklu fuq il-Gazzetta ma ġobni xejn, il-fatt li fl-ewwel parti tal-istaġun l-Inter u t-timi ta' Inzaghi morru tajjeb, fit-tieni parti tal-istaġun jaqbdu downfall. Di biex qed toġobni anki ottika skudetto għax vera li ma rottatom dikjarazzjoni rridu t-tieni stilla, ma t-tieni stilla ma tiġix b'dawn il-lob. Jiġifieri laqqas ma nistax nissinjala plejer li ngħid dan kien tajjeb. Forsi Skriniar imma minn Skriniar tistennija li jagħti hard time u jilab b'determinazzjoni u grintali u żgur huwa però ħbib tiegħi no Brozovic, no party.
il-Brozzo inħass bl-ikraħ. U għat nsemmu plejer soħra li id-dizappuntaw u ma nistax ma nsemmijiex, semmejta fil-live fil-ħodu minn irrit jista' jaraħħa fuq YouTube, imma fġieħ kemem Gagliardini minn flok Brozovic. Gagliardini, plejer li bil-rispet kollu lej kulħadd naħseb anki fil-BOV Premjera u Malta s-sib minnu aħjar minnu, nilab il-Vidal, naqra ħdura, jew Vidal ma jiflaħom ġiex lobit. Fil-fatt ħarġet ġbitċar għax Gagliardini tajruħ lem inqala mill-ewwel wara ħaf għax ix-xellerat u komplet tikkonferma kemm Gagliardini mhuwiex ta' Inter li trid tiġġiela tar-rebħ tal-kampjonat. Jiddispjaċini imma jiena minn issa noqgħod biex mhux se noqgħod ma ngħid kliem biex ma mpaxxix Juventini u Milanisti, dik problema tagħhom. Jiena f'dawn il-videos dejjem il-mantra tiegħi kienet illi dak li hu abjad ngħidlu abjad, dak li hu iswed ngħidlu iswed. Anki jekk naf li ma kontx jew minn issa nintoġob ma' nistiegħi stess. Ma jimpurtanix min irid ma jsegwix. Imma jiena li hu tajjeb irid ngħidlu tajjeb, li hu ħażin irid ngħidlu ħażin. Jiġifieri, fost dal-ħafna ġakuż li qed nagħmel ma nistax ma ngħidx proset u ma nċabċabx u ma nesprimix is-sodisfazzjon tiegħi lej daw is-sinjuri li għandi warajja għaliex il-kurva nord għamlet 90 minuta iċċabċab tkanta u tappoġġja lit-tim u hekk għandu jkun. Iva, nikkritikaw fejn hemm bżonn anki fil-pubbliku jekk hemm bżonn. Imma il-kurva baqgħet sal-aħħar tkanta u tappoġġja u hekk għandu jkun. Proset lil kurva nord din id-darba li naħseb kienu l-unika elementi fit-tim u fl-ambjent Inter illi ħarġu ta' nies nhar il-ħadd li għadda. Issa, naħseb illi dak li kelli naqla minn fuq l-istonku lajtu sakemm ma niftakarx f'xi ħaġa oħra. Mussa qod idħol fil-mertu tal-gowl li tħassar lil Devraj għaliex whatever the case kienet se tkun tnejn wieħed u xorta ma kienx tatti xejn mill-wirja inaċċettabbli illi kellna il-bieraħ. Issa rridu nħarsu lejn l-logħba li jmiss nhar il-ġimgħa kontra l-Ġenova u ma jinteressanix li qegħdin hemm isfel. Le, mhijiex faċli, speċjalment meta tkun għaddej minn forma bażwija bħalma għaddejjin bħalissa l-Inter. Le, mhijiex faċli u nhar il-ġimgħa hemm bżonn rebħa. Anki jekk tkun ta' wieħed b'xejn ansħa, anki jekk ikun wieħed b'xejn goal offside, anki jekk ikun wieħed b'xejn mkaxkar fl-94 minuta bl-aħħar ballun. Imma nhar il-ġimgħa irridu nirbħu bil-fors. M'għandniex skużi, jekk dejjem irridu nirbħu l-kampjonat. Issa, vera l-Milan ħajkunu labu qabilna mal-Udinese, għalderi potenzjalment nistgħu marru għal din l-logħba 4 punti minn taħt. Jekk mhux 5 issa. Appunto il-Milan ġabu draw u aħna tlifna. Għalderi il-pressjoni qiegħda kollha fuq l-Interessa. Naħseb dak li kelli xi ngħid għedtu verament l-appuntamenti tiegħi magħkom se jkun għal nhar il-ħamis għal programm l-intervista fejn ser nitkellmu fuq il-futbol lokali. Niskuża ruħi li l-ġimgħa l-oħra tal-programm ma setax isir il għaliex kellna xi problemi bis-servizz tal-internet u anki ġejt mod il-parir mit-tekniċi li ma stajtx nagħmel il-programm minħabba dawn l-intoppi għal daqstant issa mpattu kollox il-ġimgħa d-dieħla nista' nikkonferma lkom minn issa li ser ikollna l-Kristjan Muscat, ġurnalista l-Union Print u l-viċi direttur ta' din l-istess paġna Mark Xkembri illi magħhom ser nitkellmu fuq l-andament tal-kampjonat tal-lokali sissa.
Dan il-video dal-waqt se jkun fuq YouTube ukoll, volli tistgħu taraw bħalma tistgħu taraw ukoll il-video tal-preview t'Inter Sassuolo li għamilt minn barra l-Istadio Meazza. Mill-bqija l-lejl it-tajb il-kulħadd, ħodu ħsieb u bħalma dejjem ngħidu nel bene e nel male tifjamo sempre per l-internazzjonale minkejja l-maltemp u minkejja li ġaluna nidaw bħalma ġaluna nar il-ħadd. Saħħa